Isimgħu Lil Uliedkom u ruhom li tħobbuhom u kunu ta' wensa lihom f'dawn il-mumenti li jistgħu jaffettwawhom b'mod negattiv. Appell ċar lejn il-ġenituri kollha mill-Kummissarju għat-tfal Pauline Miceli hekk kif it-tfal kollha nbidlitilhom ir-rutina ta' kuljum u bħalissa qegħdin ikunu d-dar minħabba l-għeluq tal-iskejjel. U l-fatt li mhumiex inbidlet kompletament ir-rutina tal-iskola u tal-ġurnata normali bħal ta' kulħadd, dak ukoll joħloq ċerta inċertezza, ansjetà fit-tfal u stress u jkunu jridu ħafna reassurance min-naħa tal-ġenituri. Il-Kummissarju għat-tfal qalet li huwa importanti ferm li l-ġenituri f'dan iż-żmien jollokaw aktar ħin lejn uliedhom sabiex bekk dawn ikunu jistgħu jerbu diversi sfidi li jkunu qed jaffaċċjaw. Aħna bħala ġenituri nippruvaw nagħmlu dak li dejjem nippritkaw li nagħtuhom iktar ħin individwali jekk għandek iktar minn tifel jew tifla waħda fid-dar, alloka il-ħin għal kull wieħed minnhom, tihom dik l-attenzjoni individwali biex tara anka tkellem magħhom biex tara x'inhu jinkwethom l-aktar. Biex bekk inkunu nistgħu aħna ngħinuhom jelbu wkoll dan għaż-żmien. Is-Sinjura Miceli tenniet sabiex f'każ ta' ġenituri separati jipprova jintlaħaq kompromess bejn iż-żewġ partijiet ħalli bekk l-ulied ma jkollhomx konsegwenzi aktar negattivi. F'dawna il-ġran, dawna l-ġimgħat, it-tfal ma nużawhomx bħala ballun bejnietna u ma nisponuhomx għal riski bla bżonn. Fid-dawl tal-użu tat-teknoloġija Pauline Miceli spjegat kemm huwa importanti biex l-tfal ma jinqatalhomx il-kuntatt man-nanniet tagħhom u ma' sħabhom. Miceli appellat sabiex jiġi segwit dak li qegħdin jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa u qalet lill-ġenituri biex ma jesponux l-tfal għal riskji bla bżonn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.